Klerma Lija Lija Learning Support Educator fl-Iskola ta' Stella Maris ġit premjata bħala ħaddimata s-sena. Dan kif il-ġima fil-axija saret il-ċeremonja premju nazjonali ħaddiema ta' s-sena li id dedikazzjoni u l-bżulija tal-ħaddiema Maltin f F'kummenti li tat Kler Mallija għalet kif xoħla bħala edukatriċi dejem tara li tamel differenza pozittiva fħajet li studenti. Niddedika dan il-premju li tfal kollha u l-familji taħħom il-li ħdimt maħħom tul-dawn s-snin u li għatrit naħdem maħħom. Jindiem emmint il-li dak il-li naf jien u kapaci namel u għajem biex naqsmu maħat tiħur u l motaw għaj tal-ħajja u għalli differenza. Fi premijiet oħra direttu ġenerali ta' divisjoni tal manutenzjoni u t-tindi fra Monde rebaħ il-premju għall aħjar manager ta' sena fil-waqt li l-Onkologi World One intazlu bħala it-tim ta' sena. Ġenisa u Mario Sajt rebħu il-premju għall aħjar imprenditur u imprenditriċi rispettivament fil li Martina u Carlos Borge rebħu il-premju għall aktar meċċeja zazwa esperanti. Il-Komissjoni drittijiet ta' Persuni b'dizabilta rebħu il-premju għall aktar inklusiva fil-waqt li l-Alliance rebħet il-premju għall-aktar organizzazzjoni li tipromuovi il-bilanċ bejn il xol u l-ħajja privata. Il-kumpanija V-Squared u Gadgets rebħu il-premju għall-aktar kumpaniji li jipromuovu ir responsabilità soċjali fil-waqt li Raymond Cicluna rebaħ premju ta' Lifetime Achievement. Waqdin il-ċeremonja l-Presidenta Malta George Vella ħedġeċ li l-kull min ħaddem biex ma jkunx is-saħħa u s-sigurtà tal-ħaddiema. li -ħaddima ta il ħaddima kollha tas-sagrifiċċji li jagħmlu matul il-pandemija, il-President Vella ħeġġeġ lil l biex ikompli jagħmel użu mis-sistemi elettroniċi anke issa li restrizzjonijiet huma xi ħaġa tal-passat. Min jew is-Segretarju Parlamentari għad Dialogu Soċjali NDLul -dial tkellem dwar miżuri li daħlu fis-seħħ favur il-ħaddiema dejjem blan li jiġu mtejba l-kundizzjonijiet u l-kwalità tal-ħajja tagħhom.